B'titjib infrastrutturali ġdid, programm infassal għall-involviment taż-żgħażagħ flimkien ma' appoġġ miżjud tal-volontieri, Dar Giuseppe De Bono Fajnsielem qed tespandi s-servizzi tagħha biex tipprovdi aktar għajnuna lill-komunità. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia fil-preżenza tal-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill tal-Volontarjat Mauro Paċi Paraskandolo waqt żjara li għamlu f'din id-dar. B'dan il-proġett issa se jkun possibbli li l-faċilità toffri servizzi ta' respite u anke attivitajiet tal-komunità fl-istess ħin. Dan jiżgura aktar privatezza, dinjità u effiċjenza fis-servizzi. Il-proġett jinkludi wkoll kċina moderna tagħmir ġdid tal-inizjattivi taż-żgħażagħ u riżorsi addizzjonali biex jgħinu lil volontieri u lit-tim amministrattiv. Id-direttur ta' Dar Giuseppe De Bono Marija Tart qalet kif ġie mniedi wkoll programm speċjali li jappoġġja lil professjonisti żgħażagħ fil-qasam tas-saħħa u servizzi soċjali. Dawn il-korsijiet li għandhom x'jaqsmu mal-health tajnijom iċ-ċans li jiġu sibna professionals li jippreżentawlhom ċertu issues li huma jistgħu jiltaqgħu magħhom fuq ix-xogħol, imbagħad huma ddiskutew bejniethom x'l-aħjar li jsir u ħarġu b'ħafna proposti utli. L-iktar waħda importanti hija s-support waqt li huma għaddejjin bil-kors tal-università. Il-Ministru Farrugia fissret kif il-Gvern se jkompli jsaħħaħ l-investimenti tiegħu fis-settur tal-volontarjat bl-iskop li jattira demm ġdid lejn is-settur. Dan huwa wieħed mill-proġetti soċjali li nemmen li Fawdex se jkompli jagħmel il-ġid. Rajna kif fondi għal qdiet volontarji taw l-opportunità biex din l-NGO tkompli tinvesti u toħloq proġett ġdid li jkompli jgħin liż-żgħażagħ ħawċin.